persuna minn kull 4 ġarbet forma ta' vjolenza fir-relazzjoni intima tagħha. Kliemek jista' jkompli jħott jew jista' jibni lura l-vittmi tal-vjolenza domestika. Possibbli ma kontx taf qabel iżżewwiġtu. Kif jista' jkun? Kulħadd jafu bħala ġentlom? Qabel ma nara Benġin ma nemminx. Possibbli Kif jista' jkun? Jekk kedbati daqshekk, kif ma tlaqx qabel? Qabel ma nara Benġin ma nemminx. It-tifla tmur lura l-iskola. M'intix qed toqgħod magħha biżżejjed għall-homework. Kif ma tlaqx qabel? Kif jista' jkun? Possibbli. Sinjal jagħmiltu xi ħaġa. Jaqgħu għandek xi ieħor. Jekk titiqu, mhux malajda wara fuqek joħodlok it-tfal. Kif ma tlaqx qabel? Min jaf kemm kienet diffiċli għalik meta ndunajt kemm għandu kontroll fuqek. Niftakrek tgħidli kemm xtaqt tiżżewweġ u tibni familja. Biex lat, vera ma stajx tara triq oħra? Qatt ma bsarta minnu, imma naf li l-abbuż mhux dejjem jidher. It-tifla tiegħek qiegħda fil-klassi mat-tifla tiegħi. Jekk trid, sakemm jgħaddi dal-perjodu diffiċli, tista' tiġi għandi wara l-iskola u tfal jagħmlu l-homework flimkien. Bħalissa qed tħoss sens taħtija qawwija għax toħħal fik innifsek għal fatt li sar abbużiv. Imma l-imġiba abbużiva hija responsabilità ta' min jagħmilha, mhux ta' min jirċeviha. Bħalissa tħoss li min tajba għal xejn. Bil-mod il-mod u bis-sapport ta' dawk ta' madwarek se tqum fuq saqajk. Jien se nkun hemm għalik. Mhuwiex is-salib tiegħek li inti tkun vittma ta' abbuż. Mhuwiex is-salib tiegħek li inti tissawwat u tkun vittma ta' vjolenza domestika. Salib għandek, imma s-salib huwa li tieħu il-passi neċessarji biex toħroġ minn sitwazzjoni ta' abbuż. Biex ma tibqax tkun vittma.